Il-ġimgħa filgħodu Bene Grek xeħed uffiċjalment innominati għall-elezzjoni ta' kap tal-Partit Nazzjonalista wara illi iċ-chairperson tal-Kummissjoni Kandidati tal-Partit Nazzjonalista Colin Bowman bat ir-rapport ta' due diligence dwar Bernard Grek lill-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista dan skont kif jitlob l-Istatut tal-Partit Nazzjonalista u bħala parti mill-proċess fl-elezzjoni għal kap tal-partit. Il-konklużjoni tal-Kummissjoni Kandidati kienet sabet illi skont it-tweġibiet mogħtija lill-Kummissjoni minn Bene Grek huwa kien idoneju illi jikkontesta l-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista għalhekk wara illi l-Kunsill Amministrattiv u l-Kummissjoni Elettorali ħadu nota tal-konklużjoni tal-proċess ta' due diligence, il-Kummissjoni Elettorali fetħet il-perjodu ta' proċess ta' nominazzjoni illi fih Bene Grek seta' jitfa' in-nomina sekondata minn 3 deputati, 5 kunsilliera lokali, 10 membri tal-Eżekuttiv, 50 membru tal-Kunsill Ġenerali u 50 tesserat tal-Partit Nazzjonalista nomina illi ġiet preżentata l-ġimgħa filgħodu lill-Avukat Peter Fenech, chairperson tal-Kummissjoni Elettorali. Din il-nomina hija firmata minn numru sostanzjali ta' persuni skont l-istatut fosthom il-viċi kapijiet, il-whip, imma wkoll rappreżentanti tal-ferat, kunsilliera, tesserati illi l-kol qegħdin jissapportjaw din in-nomina. Għaldaqstant floqgħet nirringrazzjahom kollha tal-li huma ġobhom illi jappoġġjaw din in-nomina tiegħi nħarsu l-qudiem biex fl-aħħar tax-xahar ikollna l-elezzjoni għall-kap. Bene Grek tenna illi huwa jemmen bisħieħ fl-idea konkreta ta' fejn irid iwassal lil Partit Nazzjonalista fil-futur qrib sabiex iwasslu għal pass li jmiss għal ġid tal-poplu u tal-pajjiż. Dubi wara din l-elezzjoni skont l-eżitu tagħha wieħed ħares il qudiem jiena nkompli naħdem determinazzjoni b'appoġġ għand din it-tama li jkun b'saħħtu permezz tiegħu nkun nista' bid-deċiżjoni li se jieħdu il-kunsilliera f'din l-elezzjoni nkun nista' flimkien ma' kulħadd nieħu dawk id-deċiżjonijiet neċessarji li għandu bżonn il-partit biex ikompli jissaħħaħ, ikompli jimxi l qudiem u jkompli jkun mhux biss partit b'saħħtu imma wkoll oppożizzjoni denja għal dan il-pajjiż. Se nkun qiegħed naħdem u nfittex li nkompli naħdem ma' kulħadd għaliex dak huwa dmir tiegħi bħala kap tal-partit imma se nkun qiegħed nara li l-partit ikompli jieħu on board lil kull min b'intenzjonijiet tajba lest li jaħdem għal ġid tal-partit u għal ġid tal-pajjiż. Il-qofol ta' dan il-proċess ser jintlaħaq wara li jittieħed il-vot fil-Kunsill Ġenerali jekk kif hemm isem wieħed dak ta' Bene Grek fuq il-lista tal-persuni illi esprimew interess.